L-om hija għażiża għax hija tempju tal-ħajja. Mhux tal-mewt, tal-ħajja. Il-ġuf tal-om huwa post għażiż. Tantu hekk li l-antiki kienu jgħidu qaddisek. Qaddisek. Il-ġuf tal-om huwa post għażiż u qaddis. Fih tikber il-ħajja umana. Nitolbu biex il-ġuf ma jkunx post ta' qtil imma post ta' ħajja. Għaliex aħna il-koll nixtiequ nimxu l-qudiem, imma qatt ma tista' ssolvi il-kwissjoni tad-dinjità tal-mara, ta' drittijiet fondamentali, billi bħala prezz tagħżel il-qtil ta' ħajja innoċenti. F'riġlejn l-om ta' Ġesu, Mater Dei, nitolbu għallum li f'pajjiżna jibqa' jkun hawn imħabba kbira għal ħajja. Aħna llum niftaħru li min jaħqar annimal jeħel piena proporzjonata u qawwija. U dan huwa progress. Ma taħsbux li jekk aħna nażlu li tarbija tista' toqtolha fil-ġuf inkunu għamilna pass lura mhux il-qudiem. Jiena nixtieq ukoll li nsellem diversi nisa u ommijiet li jinsabu f'diffikultajiet. Aħna il-Knisja magħkom. Il-ħadd li għadda ġewwa ż-Żejtun inawgurajt ambjent ta' dinjità u ta' ġabra fejn nisa u wliedhom jew nisa li jistennew it-twelid ta' wliedhom u li qegħdin f'diffikultà anke ta' vjolenza domestika jistgħu jinġabru b'dinjità u jkun hemm min jħossibhom. Din hija risposta li tirrispetta d-dinjità tal-mara u anke l-ħajja. Jalla l-għażliet li nagħmlu ikunu dejjem favur il-ħajja tal-om u tal-wild tagħha. Min jixtieq jiddefendi n-nisa jaħseb ftit li fil-ġuf jista' jkun hemm tfajla. Imma u x'inhu l-frott tal-ġuf? Hija ħajja umana jixirqilha rispett u d-difiża tagħna.